Ejja, ħanajdlek jien! L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija sfida lil kap nazzjonalista preżenti Bernard Grech li qallu li l-mossa li jagħmel fuq il-fosos nhar it-tnejn kienet inaċċettabbli. Ma' Times Delija ġie rapportat jiġħad li jagħmel show of force fl-attività tal-kap brabta mal-festi tal-Indipendenza. Ma nistax nifhem kif għax tattendi attività tal-partit fejn jitkellem il-kap fid-diskors annwali tal-Festi tal-Indipendenza tiġi interpretat bħala mod kif timmina il-kap, saħaq Delija ma' Times. Il-loġika tgħidlek li kont timmina lil-kap kieku għamilt jew ħdimt għal bojkott jew tmur tfixkel l-attività, mhux tinkoraġixxi lin-nies jattendu, irrimarka l-eks kap nazzjonalista. F'messaġġ lejn Bernard Grech, Delija qal li n-nies tiegħu li marru lebsin il-flokkijiet bil-kliem Team Adrian Delija huma nies li verament iħobbu lill-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija żied jispjega hekk. Jien lanqas tlajt il-fosos magħhom, iżda mal-jum ħeġġeġ lin-nies jattendu għall-attività tal-partit u kif wasalt il-fosos sib dan il-grupp ta' nies. Delija rimarka li jispera li fil-futur deputati u kandidati oħra iħeġġu lin-nies jattendu biex jassiguraw li l-attivitajiet tal-partit ikunu suċċess. Delija saħa ukoll li mill-partit ma kellmu ħadd fuq dak li ġara l-fosos it-tnejn fil-għaxija, fejn rapporti qalu li n-nies tal-fazzjoni tiegħu spiċċaw anki jibbujaw x'intkellem Bernard Grech. In-nies ta' Delija anki għadu lura fuq il-fosos u ma tħaltux man-nies l-oħra preżenti. Għal dan kollu il-kap Bernard Grech ikkonferma dak li rrapporta One News li tmexxija nazzjonalista kienet urtata biex show of force ta' Delija li spiċċat serqet l-attenzjoni u riżultat ta' hekk ħadd ma ta' każ xqal il-kap f'attività tant importanti għal Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, Bernard Grech kien qal lil Delija li dak li jagħmel kien inaċċettabbli. U nibqa' ninsisti illi dawn it-tip ta' azzjonijiet għalija mhux aċċettabbli, aħna partit wieħed, bandiera waħda, arma waħda u allura hemm bżonn illi kulħadd jiġbed l-istess ħabel. Grech ma waqafx hemm u wissa lil Delija għaliex skontu kiser ir-regoli tal-partit. Aħna anka fir-regoli tagħna għandna li ma jistawx l-ebda kandidat illi jkollu anke dat tip ta' flokkijiet u affarijiet.